Il-Gvern ta' Roberta Bela qed jikkonsidra biex it-tliet sptarijiet li reġgħu nataw lura lil poplu b'sentenza tal-qorti jerġa' jagħtihom lura lil privat b'konċessjoni oħra. Dan wara li l-erba' wara nofsinhar il-Prim Ministru nnifsu saħaq li qed jiġi kkonsidrat illi jew tingħata konċessjoni għat l-isptarijiet jew inkella l-isptarijiet St. Luke's, Karen Grek u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex jingħataw f'konċessjoni separata. Għalaqstant il-ħamis filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Kirurgu Ġotjana Bela dwar kif qed jistenna li l-poplu jerġa' jafda lill-Gvern Laburista b'konċessjoni oħra tal-isptarijiet wara li l-istess gvern ippermetta li flus il-poplu jkunu frodati. Bil-Ministru inizjalment jiġħad imbagħad jikkonferma li dan qed jiġi konsidrat. Il-poplu kif jista' jafdakom f'konċessjoni oħra tal-isptarijiet? Konċessjoni oħra, aħna għadna ma tkellimniex fuq. Bieraħ il-Prim Ministru tkellem però. Eskludiex. Diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa jekk għandix tkun konċessjoni għat tliet sptarijiet jew konċessjonijiet separati. Il-fatt li mhux qed jeskludi diġà qed iżeffina. Kif jista' Din fil-fażi li kif kulħadd jaf hemm iż-żmien ta' appell għas-sentenza nistennew l-eżitu tal-appell imbagħad nitkellmu. Kollox il-Gvern tal-Labor tal-il-Vitals u sussekwentament lil-Stewart 390 miljun euro mit-taxxi tal-poplu, miljuni tal-euro il l-qorti stess ma tistax tispjega għalfejn baqgħu jingħataw minkejja li ma kinux qed ilaħqu mal-obbligi mitluba lilu. L-aħħar somma li ngħatat kienet propju f'Ottubru li għadda matul il-baġġet tas-sena 2023 kif kull deputat parlamentari Laburista qabel l-Stewart Healthcare jingħata 80 miljun euro addizzjonali. Mistoqsija għalfejn huwa qabel li jingħataw dawn il-miljuni minn flus il-poplu minkejja li kien jaf sewwa li ma kinux qed ilaħqu mal-obbligi tagħhom anke fid-dawl li huwa ġej mill-kamp mediku, il-Ministru Abela saħaq illi ħass illi kellu jagħmel hekk. Jiena fl-aħħar budget ovvjament ivvotajt mal-bqija ta' sħabi biex il-flus li kien hemm bżonn l-Stewart ikomplu l-operat tagħhom iva, votajt għalih. Issa is-sitwazzjoni hija differenti, jiena ħanerġa' ngħidlek nistennew l-eżitu tal-appell u nitilqu minn hemm. Ma bdewx ilaħqu mal-obbligi kif ivvotajt favur. Jiena m'għandix dubju li l-Gvern ta' Roberta Bela ħajsib soluzzjoni għal dil-biċċa xogħol. Imma għalfejn ivvotajt favur li jingħataw il-flus jekk ma bdewx ilaħqu mal-obbligi. Dakinhar ma kienx hemm sentenza, is-sentenza ftit ġimgħat ilu ħarġet u Inti taf tajjeb li ma kinux qed ilaħqu mal-obbligi? Le, jiena l-agreement ta' ma' Stewart ovvjament ma kontx naf eżatt id-dettalji fih, imma jiena ħassejt li għandi nivvota għal dawk il-flus għax dawn kienu flus li ħajintefqu għal pazjenti Maltin u għawxin. Dan kollu seħ fl-istess jum illi fih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' deputat nazzjonalista Adrian Delija resqu mozzjoni fil-Parlament sabiex il-Gvern ikun obbligat jieħu flus il-poplu lura minant Vitals u Stewart. Net News staqsa lill-Ministru Ġotjana Bela min se jkun qed jerfa' xi forma ta' responsabilità għal dak kollu li seħħ fl-aħħar ftit xhur brabta fost l-oħrajn kemm għas-sitwazzjoni tal-isptarijiet kif ukoll mal-inkjesta brabta mal-qtil ta' Bernice Kassar kif ukoll mal-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija bil-Ministru jibqa' jaħrab għal kollox milli jwieġeb. Mill-membri tal-Kabinett hemm xi ħadd li se jerfa' responsabilità. Konna ċari biżejjed u m'hemm bżonn inkomplu nitkellmu aħna ċari fuq dan. Hemm xi ħadd li se jerfa' responsabilità għax jidher li hemm pattern fil-Vitals hemm tal-każ ta' Jean Paul Sofija, hemm il-każ ta' Bernice Kassar Niċilja, ħadd ma jerfa' responsabilità. Le, konna ċari biżejjed fuq kull każ. Konna ċari biżejjed fuq. Imma ħadd ma jerfa' responsabilità. Hemm dik il-mentalità illi Irrispondejt. Nasib weġibtek biżejjed. ġifier ħadd ma se jerfa' responsabilità. Weġibtek biżejjed, konna ċari. Grazzi. Francesco Catania għal Net News.